L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih. Għax int ftaħt triq fil-baħar ukoll u mogħdija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li int tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Int ma tridx li Emil l-Erf ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għowda dgħajfa u jaqsmu qawwin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġganti l-kbar fuq dgħajsa skansat it-tama tad-dinja. U mmexxija minn idek ħalliet lid-dinja żerriegħa ta' nisel ġdid. Imbierka l-għawda li biha jsir il-ġid. Il-kelma tal-Mulej. Sam responsorjali. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu għall-ġubiet tiegħu mal-bnedmin u joffrulu sagrifiċi ta' ratti l-ħajr u jxandru l-emil tiegħu bana ferrieħi. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu. Dawk li baħru fuq l-iċfna, li jinnegozjaw fuq l-ibħra bla tarf, raw l-opri tal-Mulej u l-ġubiet tiegħu f'qiegħ il-baħar. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu. U ordna u qajjem riefnu li qanqal imwieġ il-baħar. Olew sa smewiet u niżlu sa il-baħar. Qalbhom dit tferfer bil-biża'. Ħajroddu ħar il-Mulej għal tjubitu. Bdew jitbandlu u jixxenglu bħal nies fis-sakra. U s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lil-Mulej fil-hemm tagħhom u mid-dwejjaq tagħhom ħelishom u biddel ir-riefnu f'żiffa u sikket mewġ il-baħar. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu. Huma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu għall-ġubiet tiegħu mal-bnedmin. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu. It-tieni qari. Qari mill-Atti tal-Apostli. Meta ħlisna mill-Għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdunna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tefaħħhom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet majjit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa imdendla ma jidu, bdew jgħidu wieħed il-ieħor. Dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħelisa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Immu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jaraw jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara dawn jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11: Morru fid-dinja kollha x'għandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkondannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu l dawk li jemmnu. F'ismi keċċu xjaten,
jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qgħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej.